mux neqirdu l-ġmilli ħoloq b'din ir-rajba tal-bnedmin. Min jaf meta jħares lejna jħossux diżappuntat, jew jekk jgħix li tradejna ismu għal-ċirket użat. Tajtik għalla qed jarana tal-irwif tal-mija u dmuħ, bik jaf ismewit tinstema' ġamin għad nissim uġuħ illi ħaris lejnu lidu ċbijatijaw maħluqin minn flok jixuf l-imħabba edin joqlu li xulxin. Midnidem u mitfema tana moħ sabiex nużaw dak id-din li biżejjena kif namlu l-ġid naraw sabiex aħna nsejfu d-dinja sakemm fuqha jdina żmien u għax kien jirrispettana tana l-għażla tajtik għalla qed jarana dan il-wid tal-mija u dmuħ, bik jaf ismewit tinstema' jiġa